Il-Gvern f'dan il-budget ħeba l-fatt li l-ħaddiema u min ħaddem se tiżdidilhom il-bolla. Il-kelliem ewlieni Laburista tal-Finanzi Carmenu Vella qal li ż-żieda fil-bolla se tkun ta' madwar €2.36. Din iż-żieda se jħallsuha dawk kollha li għandhom inqas minn 50 sena u jaqilgħu 18,500 fis-sena. Carmenu Vella qal li din iż-żieda li l-Gvern ħeba fil-budget se tkun qed tnaqqar nofs iż-żieda li se tingħata għall-logħli tal-ħajja. Fl-istess programm ta' diskussjoni fuq One Radio, l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna qal li minħabba li l-Gvern f'dan il-budget ma rranġax it-tax bands, ħafna nies issa biż-żieda għall-logħli tal-ħajja se jkunu qegħdin imorru qar u mhux aħjar għaliex se jispiċċaw joħorġu aktar taxxi. Issemmew il-kontijiet ta' dawlu l-ilma u l-fatt li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li qabel l-elezzjoni ġenerali li ġejja mhux se tkun lesta l-interconnector ma' Sqallija biex nirċievu l-elettriku. Dwar dan il-kelliem ewlieni Laburista għall-iżvilupp ekonomiku Charles Van John qal li l-Gvern m'għandux politika organizzata biex jimplementa l-inizjattivi li hu stess ikun ħabbar. Charles Van John qal li l-Gvern qed jaqbel il-familji u negozji bl-ineffiċjenzi tiegħu b'kontijiet tad-dawl u l-ilma għoljin. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ġie fit-tmiemu dalgħodu ddominat minn ewforija u dikjarazzjonijiet li l-Partit Nazzjonalista se jerbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Indirizzaw l-aħħar sezzjoni diversi kunsilliera fosthom ministri u deputati nazzjonalisti. Malli Austin Gattella fuq il-podju u ntlaqa minn ewforija sħiħa fis-sala fejn fetaħ id-diskors tiegħu bil-kliem kemm hu sabiħ li tkun nazzjonalist. Quddiem martu iddikjara li mhux se jkontesta l-elezzjoni li jmiss, iżda jekk il-partit iridu fil-counting hall hemm se jkun bit-tifel il-kbir u bit-tifel iż-żgħir, għaskontu in-nazzjonisti se jirbħu. Min-naħa tiegħu Franco De Bono reġa' irrepeta dak li qal fuq ix-xandier tal-Istat li ma jistax ikun hemm programmi li jagħtu xtur ċertu nies u jistenna li dawn ikunu kundannati. Għala il-Kunsill il-Prim Ministru u Kap Nazzjonalista Lawrence Gonzi li qal il-Partit Nazzjonalista għandu ħbiberija kbira mal-poplu Malti u repeta diversi drabi il-frażi pattikjari amicizzja lunga. Manuela Kakija ta' 75 sena li ilha tgħix l-Awstralja l-aħħar 56 sena tinsab għada kritika kawża ta' tħaħen illi beret minn nirien illi tqabdu f'dar tal-anzjani fi Quakers Hill. Qed jiġi rapportat ukoll illi minn barra Kakija anzjana oħra Maltija, Rita Gallia, ukoll ġiet salvata mid-dar iżda sa issa ma hemm ebda aħbarijiet dwar fejn tinstab. Sister Georgina Sultana, soru Dominikana illi tamministra is-St. Dominic Hostel, qalet illi probabbli illi dawn it-tnejn huma l-uniċi Maltin illi kienu qed jgħixu fid-dar tal-anzjani. Mara ta' 35 sena minn ħalaxa fis-sigħat li ġejjin mistennija titressa l-qorti akkużata bl-attentat ta' qtil ta' żewġa. Il-mara allegatament aggrediet li żewġa li għandu 36 sena waqt argument li nqala bejniethom il-bieraħ wara nofsinhar fir-residenza tagħhom fit-triq San Carlo f'Ħalaxa. Il-Pulizija fl-istqarrija qalu li r-raġel m'għadux fil-periklu li jitlef ħajtu. F'okkażjoni tal-Jum Internazzjonali dedikat li tfal il-kelliem Laburista għal familja tfal u persuni b'diżabilità Justin Caruana qalet li wieħed għandu jirrifletti dwar id-tbatija li teżisti fost it-tfal u x'jista' jsir biex intejbu il-qagħda tagħhom. Justin Caruana qalet li t-tfal huma fil-qalb u fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Laburista u allura qed jieħu it-tfal bħala il-kejl ta' kull politika nfassla. Eluf ta' Eġizzjani attakkaw lill-Pulizija bil-ġebel u anke taw in-nar lil diversi vetturi bil-Pulizija kostretta tispara balal tal-lastku sabiex iferqu d-dimostranti li nġabru fi Pjazza Taħrir. Id-dimostranti l-iktar Iżlamiċi u attivisti żgħażagħ qegħdin jorganizzaw dimostrazzjonijiet kontra l-abbozz ta' Kostituzzjoni ġdida li qegħdin jgħidu li se jħalli l-militari kollu iktar saħħa wara li jkun elett gvern ġdid ċivili. Il-temp għal komplement tal-jum mistenni jkun ftit imsaħħab, il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif għal moderat mixlok, il-baħar ħafif imbagħad baxx mill-vant ta' xlok li jsir ftit li xejn. L-ogħla temperatura 21 grad Celsius, l-inqas 15 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 3.